Il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech sostna li d-dokument ta' qabel il-budget tal-Partit Nazzjonalista huwa wieħed iffukat huwa qal dan waqt intervista fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista il-ħadd filgħodu ftit jiem biss wara li l-partit tiegħu nieda dan id-dokument li ġibet l-attenzjoni tal-midja indipendenti għad gerfix li fih. Bernard Grech iddeskrivi hekk. Il-pre-budget document tagħna huwa affukat. Dan minkejja li l-midja indipendenti elenkat bost eżempji ta' proposti fid-dokument tal-Partit Nazzjonalista li propjament kienu ta' sħab soċjali iżda mpoġġija b'mod li ma jinftihemx. Dan apparti li f'artiklu ta' analiżi mill-Malta Today ġie mmarkat it-taħwit li fih dan id-dokument. Fil-fatt l-istess artiklu jgħid li d-dokument tal-Partit Nazzjonalista ta' qabel il-budget mhuwiex professjonali u mhux denju ta' partit li qed jaspira li jkun gvern alternattiv. Hawn il-Malta Today sostni wkoll li dan jinkludi fih użu ta' lingwaġġ infantili u saħansitra xi drabi ma jinftihemx. Dakinhar ta' tnedija tad-dokument il-midja indipendenti staqsiet lil Bernard Grech ukoll għaliex kien dan biex nieda dan id-dokument meta l-Gvern kien ilu li ppubblikah għal aktar minn xahar qabel. Quddiem din il-mistoqsija Bernard Grech kellu skuża lesta. Why is the Nationalist Party taking so long to release this pre-budget document with the budget on Monday? Dan id-dokument kellu jiġi varat qabel illum tapprezza illi din il-ġimgħa kien hemm żviluppi partikolari li kellna nimmodifikaw anki it-timeline ta' meta stajna nvarawh. Intant fl-intervista tiegħu tal-ħadd il-Kap Nazzjonalista aċċenna l-budget li se jkun qed jitħabbar it-tnejn u insinwa li jrid il-Gvern inaqqas l-ispiża tiegħu. Jien qed nippretendi li l-Gvern se jgħidilna fejn mhux se jibqa' jberbaq il-flus tal-poplu Malti u Awċi. Din l-ispiża li skont Bernard Grech hija tberbiq tal-flus qed tmur biex il-Gvern iżomm il-kontijiet tal-enerġija stabbli biex bekk Malta għandha t-tieni inqas rata ta' inflazzjoni. Dan apparti investimenti kbar favur sistema tas-saħħa fost l-aqwa fid-dinja u fil-qasam edukattiv favur l-idna.